Matul it-tieni gwerra dinjija konsegwenza ta' nuqqas ta' ikel, il-gvern ta' dak iż-żmien kien iddeċieda li jibda jissajjar l-ikel għall-komunità. Da wassal biex ġew stabbiliti kċejjen tal-komunità illi baqgħu magħrufa bħala Victory Kitchens. L-ewwel Victory Kitchen fetħet bħallum 70 sena ilu. Il-post Ħallija. Ninsabu fil-lokalità ta' Ħallija, propju f'din it-triq, f'waħda mid-djar f'din it-triq, eżattament bħallum it-3 ta' Jannar 1942, eżattament 70 sena ilu, infetħet l-ewwel Victory Kitchen f'Malta. L-ewwel Victory Kitchen fi żmien it-tieni gwerra dinjija hawnhekk fil-lokalità ta' Ħallija propju f'din it-triq, minn hemmhekk il qudiem fl-eqel ta' gwerra mbagħad madwar il-pajjiż kollu infetħu total ta' 42 waħda. Sa Jannar 1943 mal-180,000 persuna kienu jingħataw ikel minn total ta' 42 Victory Kitchen li f'dak iż-żmien fetħu f'pajjiżna. Il-Maltin kienu jinġabru fi kjuż twal, jiġbru l-ikel u jmorru bih lura d-dar. Kien hemm anke pien ħoroġ għal dawk li kienu jinqabdu jisirqu l-ikel. Nies anke ntbagħtu xhur ħabs wara li nqabdu jisirqu l-ikel. L-ar żmien għall-Maltin fit-tieni gwerra dinjija kien f'April 1942. Fil-15 tal-istess xahar, ir-Re George VI offra George Cross lil Malta. Il-President Amerikan ta' dak iż-żmien Franklin Roosevelt kien sieħ il-Malta fjamma żgħira tixel fid-dlam.